Ninsabu hawnhekk ġewwa ħall-qormi eżattament fl-akwati tal-Kamra tan-Nar ta' San Ġorġ. Ftit metri bis-silbot warajna il-post li spiera li ħasdet il-ħajja taż-żagħżugħ ta' 17-il sena Charlon Borġ. Ftit minuti ilu dalgħodu kienet ukoll għaddejja inkjesta maġisterjali li qiegħda tipprova tistabilixxi il-mewt ta' dan iż-żagħżugħ kif ukoll issa li missieru jinsab ukoll fil-periklu tal-mewt. 5 jiem wara li bdiet is-sena akademika ġdida fl-Università ta' Malta, aktar minn nofs l-istudenti li applikaw għall-kors tal-PGCE biex isiru għalliema ma ġewx aċċettati anke jekk kellhom il-kwalifiċi neċessarji. Din ir-realtà tikkuntrasta bil-kbir mad-dikjarazzjoni li l-Prim Ministru Lorenz Gonzi għamel nhar it-tlieta ma' One News meta qal li l-istudenti kollha tal-PGCE kienu jafu eżatt se jiġri minnhom. Tarif uffiċjali mogħti mill-Università ta' Malta lil One News jikkonferma li minn 277 student li applikaw għal PGCE kienu 149 biss li ġew aċċettati. Dan ifisser li aktar minn nofs l-istudenti li applikaw baqgħu barra. Bl-Università tgħid lil One News li wħud minnhom ma kellhomx il-kwalifiċi neċessarji. Id-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenekadami qal li d-deċiżjoni tal-Prim Ministru li jagħti żieda lill-Kabinett kienet waħda tajba u qal dan meta kien qed jitkellem fil-programm Report irrappreżentat minn Salvo Balzan. L-assistent parlamentari fil-Ministeru ta' Karmel F'Sud Bonnici qal li kien hemm ħażin huwa li d-deċiżjoni ma ġietx ikkomunikata tajjeb. Fi-programm ta' 10 minuti Beppe Fenekadami ġustifika din id-deċiżjoni diversi drabi. L-iżball huwa illi kif ġiet ippreżentata lill-poplu Malti il-kwistjoni. Il-kwistjoni kollha dwar jekk għandux membru parlamentari, ministru jieħu l-paga ta' membru parlamentari hija ħaġa tajba u li rridu nagħmlu huwa nispjegaw in-nies li hija ħaġa tajba. L-Unjoni tal-Infermiera u l-Qwiebel Lem Jorman qalet li dak li ġara fl-aħħar sigħat fis-sala tal-maternità fl-Isptar Mater Dei fejn omijiet qalt tneżżew mid-dinjità tagħhom ma kienx l-ewwel każ. U minkejja li d-Diviżjoni tas-Saħħa kull darba twiet li ser issolvi l-problema dan mhux jiġri għaliex wara biss ftit xhur dawn l-ommijiet jerġgħu jsibu ruħhom bla sodda. Lem Jorman saħqet li ma tistax taċċetta l-fatt li minħabba nuqqas ta' pjanar dawn l-ommijiet qed titneżżelhom mid-dinjità tagħhom mingħajr l-ebda rispett għal dak li jkunu qed iħossu f'dawn il-waqtiet tant sensittivi. Il-Fondazzjoni Midlama d-Dawl qalet li wara ħafna programmi u lezzjonijiet f'diversi suġġetti li kienu mwiegħda l-proġuniera kmieni din il-ġimgħa l-għalliema tal-ħabs ġew magħrufa permezz ta' SMS li l-lezzjonijiet kienu se jonqsu bin-nofs. Midlama d-Dawl tħoss li dan huwa żball ħasse jnaqqas bil-kbir tama li numru ta' priġunieri jkollhom aċċess għal tagħlim li forsi qatt qabel ma kellhom. Dan inaqsilhom ukoll bil-kbir tama li meta joħorġu mill-ħabs ikunu jistgħu jisibu xogħol u jintegraw ruħhom fis-soċjetà. Midlama d-Dawl saħqet li kif kellha ssir xi forma ta' ekonomija din kellha ssir fuq affarijiet oħra u żiedet li dan kollu jikkonferma li l-edukazzjoni u r-riabilitazzjoni tal-ħabsin mhux veru huma priorità fil-ħabs. Il-forzi li lejn il-Gvern Transitorju tal-Libja bdew attakk kbir fuq Sirte belt li għadha f'idejn Gaddafi. Mijiet ta' vetturi jinsabu fi triqthom lejn din il-belt b'mijiet ta' ċittadini jaħarbu minn Sirte. Sa dan it-tant il-Kurunell Muammar Gaddafi reġa' jagħmel appell ieħor lill-Libjani biex jinżlu fit-toroq u jqaxtu l-barra l-mexxejja interim li ħadulu postu. It-temp mistenni jkun perjodi xemxin li jsir ftit jew imsaħħab kultant. Viżibilità tajba, riħ ħafif għal moderat mill-beach li jsir mill-punent. Baħar ġeneralment ħafif imbagħad ftit li xejn. L-ogħla temperatura 26 grad Celsius, l-inqas temperatura 18 grad Celsius, temperatura tal-baħar 25 grad Celsius, indiċi UV 6.